l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. F'kabinet man nies din id-darba mal-anzjani li b'xi mod jew ieħor għadhom jagħtu l-kontribut tagħhom fil-komunità, il-Prim Ministru Roberta Bela sema diversi esperjenzi li għaddew minnhom tul ħajjithom u li qasmu miegħu. Fost l-anzjani li nġabru flimkien fir-residenza San Vincenz de Paul tkellmet Doris Kannataċi, anzjana ta' 92 sena li b'suċċess lestit id-dottorat fl-Università ta' Malta. Ta' ispirazzjoni għal kulħadd hi qalet li s-sigriet tal-ħajja sana il-pożittività u dejjem tara n-nofs it-tazza mimlija biex qatt ma taqta' qalba. Affarijiet oħra li jgħinuna ħafna huma pereżempju l-eżerċizzju fiżiku u anke mentali. Għaliex mentalment. Għaliex meta nipprova kemm jista' jkun nimxi, daqqa ftit u daqqa ħafna skont il-bniedem kif ikun jiflaħ. U anke nħobb naqra ħafna, għax daka jgħinni ħafna għal-menti tiegħi, nħobb dejjem nieħu parti fl-affarijiet u anke nipprova dejjem affarijiet nipprova nagħmel xi ħaġa ġdida. Sa dan it-tant Patricia Darmanin li għandha 65 sena qasmet il-sibijiet tagħha kif qed tieħu sem fi proġett pilota dak tal-iskul Grannies fil-Kalkara. Dan ix-xogħol jinvolvi lil persuni inkarigati jieħdu ħsieb dak kollu li jkun hemm bżonn fejn jidħol il-ħarsien tat-tfal ta' bejn it-3 u 13-il sena. Fil-fatt Patricia spjegat li għall-ewwel ħassitha ftit xettika tapplika għal dan l-irwol, però issa li tara tfal bid-daħqa fuq wiċċhom hi xi ħaġa straordinarja. Verament nixtieq li din l-inizjattiva tikber fl-iskejjel jekk jista' jkun kollha. Għax hija inizjattiva li aħna l-anzjani qed ittina l-opportunità li naħmluha maż-żgħar. Allura jiena nista' ngħid illum qed nitkellem vera mill-qalb li magħhom sirt inħossni anzjana żagħżugħa. Fost id-diversi interventi li saru l-Professur Marvin Formosa tkellem dwar il-ħemel ta' miżuri li saru f'dawn l-aħħar snin fil-qasam tal-anzjanità attiva. U tenna li l-akbar kontribut li sar f'dan il-qasam kien dak tal-ġustizzja soċjali biex l-ebda anzjan fis-soċjetà tagħna ma jitħalla barra. Aċċenna li l-kunċett tal-anzjanità attiva ta' aktar seta' lill-anzjani, anke b'kumitati fejn kull anzjan u anke qraba tagħhom jistgħu isemgħu leħinhom. F'daw l-aħħar 10 snin ma ninsawx li kien l-ewwel darba li fid-djar tal-anzjani kien hemm dak li jistejħu kumitati, representative committees. Jiġifieri l-anzjani għandhom l-opportunità li jkunu f'dan il-kumitat u jkunu fid-dialogu kontinwu ma' min imexxi. Fil-fatt Franz Farrugia, anzjan ta' 88 sena li bħalissa qed jgħix ma' martu f'San Vincenz, qasam mal-oħrajn l-istorja ta' problemi ta' saħħa li kellu, mhux bissu imma anke martu. U qal li f'ħakatajn martu daħlet l-isptar b'emerġenza u tobba qalulu l ma tantx kien hemm tama li tibqa' ħajja. Franz qal li wara ħafna żmien rikoverati l-isptar jikkumbattu bejn ħajja u mewt, marru jgħixu f'dar tal-anzjani u kienet l-aħjar deċiżjoni li qatt tagħmlu. Ġo San Vincenz f'St. Joseph Ward 1 mill-ewwel ġurnata ħassejna mill-qwajn u nħossuna qegħdin ma' tal-familja. Jien u l-mara bħalissa ma jonqosna xejn u qed ngħixu ħajja normalissima bħalma konna qabel id-dar.